Aktar minn 5,600 persuna irċevew pagament fil-kont bankarju tagħhom jew ċekk bħala parti mir-raba proċess ta' ħlasijiet tal-benefiċċji li qed jingħataw mill-Ministeru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali lill persuni milquta mill-pandemija tal-COVID-19. Fir-rendikont ta' kull ġimgħa li qed jingħata mill-istess Ministeru jingħataw id-dettalji dwar l-erba benefiċċji li qed jingħataw lil persuni li ma jikkwalifikawx taħt skemi li huma mħaddma mill-Malta Enterprise. Dawn huma il-benefiċċju ta' ġenitur li jaqaf jaħdem biex joħseb l-tfal, il-benefiċċju ta' persuna b'diżabilità, il-benefiċċju addizzjonali tal-qatt fuq il-benefiċċju kontributorju u l-benefiċċju mediku. L-ammonti li qed jitħallsu huma bħal dawk fl-iskemi tal-Malta Enterprise, jiġifieri 800 euro fix-xahar għal dawk li jaħdmu full-time u 500 euro fix-xahar jekk persuna tkun taħdem part-time. Sa 22 ta' April daħlu aktar minn 8,500 applikazzjoni, minnhom inħadmu aktar minn 7,700, ekwivalenti għal 91% tat-talbiet. Aktar minn 5,600 persuna tħallsu l-benefiċċju bi spiża li tlaħħaq l4,200,000 euro meta wieħed iqis ukoll il-ħlas tal-bolla. Fost dawk li tħallsu l-ħamis hemm kważi 5,000 persuna li rċevew il-benefiċċju tal-ġenituri, dak mediku jew tad-diżabilità waqt li żammew l-impjieg u hemm 147 persuna oħra li waqfu l-benefiċċju u ritornaw għax-xogħol. Is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru Mark Musu spjega li mill-bidu ta' Marzu sal-lum id-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali irċieva aktar minn 50,000 email u 9,200 telefonata. Is-sitwazzjoni preżenti ġabet pressures ġodda u kbar fuqna u fuq il-ħaddiema tas-servizz pubbliku, tas-settur pubbliku, imma minkejja dan il-ħaddiema tagħna qamu għall-okkażjoni qed ixammru l-kmiem qed jaħdmu ħafna u ta' dan jiena rikonoxxenti ħafna tal-xogħol kbir illi qed jagħmlu. Il-Ministru tal-Familja u Solidarjetà Soċjali FALZON irringrazzja lil ħaddiema kollha li qed jaħdmu qatih mhux biss fejn jidħlu dawn il-benefiċċji iżda fis-settur soċjali kollu. Irrimarka li waqt li għaddej dan kollu qed jitwettqu wkoll miżuri ġodda tal-budget fosthom lotja ta' 300 euro għal kull wild. Illum waqt li qed nitkellmu kellna madwar 560 persuna illi irċivew iċ-child bonus. Dak huwa bonus ġdid li introduċejna u dak ma qadniex ngħidu isma' f'dak ċirkostanzi nipposponu jew ma nibqgħux naħallsu kull xahar. Le, dak ix-xogħol bqajna għaddejjin u bqajna għaddejjin tajjeb ħafna.